presentation. Mhux kif imma tintużaw fit-tieni dokument iktar iqarreb lejn il-terminoloġija użata anke f'dokument tas-CDF tal-2003 fejn għandek juża homosexual tendency. Dik il-kelma għalija hija tul ħafna. Meta jibgħid homosexual orientation, jiena ngħid alright, jiena persuna li jiena għandu orientazzjoni differenti minn persuna min, imma jiena dik hija parti minnu, hija parti integrali mill-identità tiegħi. Din mhix disorder, din mhix xi ħaġa li għamu tfilodu u iddeċidu jkollu dik tibta tendenzi. Il-kelma tendenza turisa xi ħaġa kien periferali, kif ukoll xi ħaġa li issa tista' tfiq minna. Illi jekk anke tibda diskors hemmhekk lili ma jogħġobniex. Imma anke t-tieni sosjali li jagħmel fl-istess artiklu 50 ukoll ovvjament hemmhekk meta tneħħi naturalment il-kliem sabiħ u pożittiv accepting and valuing orientation, però ovvjament tiġi l-biċċa xogħol. Mela jien nista' illi persuna gay naċċettaw il-kumpanenti kollha, però it-tagħlim tal-Knisja fil-familja u żwieġ li il-kelma li din hija dawnhekk hija isma' intom nilqgħukom però basta l-struttura tal-lumina sabiħa kif hemm. Ara biss inbidluha. Issa kien hu pożittiv ġifieri ngħidulha, imma fin bil-fondo meta inti ħaffer iktar fil-fondu tagħmel dekostruzzjoni tat-terminoloġija tal-klimat hija tingħid dejjem tasal għal dik il-sitwazzjoni. Naturalment hawnhekk diġà tagħlaq ovvjament imbagħad dak id-dbar lelu ħajder isiet fit-tieni dokument. Possibilità ta' dialogu. Issa meta ngħidu dialogu ma sax ikun dialogu fejn jien raġun minn dak tu qed jien nisa nitkellmu imma ngħidu x'ngħidu bejnietna min dejjem ngħidu raġun dialogu. La kompożizzjoni. Issa jekk jiena qed nitkellem, issa kemm jiena bħala persuna gay u kemm jiena kienu l-Knisja qed nitkellem, ma nistax nitlaq minn dan jien dottor anke jien meta nitkellem mal-Knisja u kellna xorti anke bħala Drachma kellna u diskussjonijiet anke u konverzazzjonijiet ma sqiet ma xikru u l-amministratur postur u anke of Greek, liħna nifnu iċu xinu l-għidu, ġi biex nifnu s-sibu fejn dan d-għalta. Imma, biex nifnu l-għidu iċu l-għidu tiġu l-għidu. Naturalment, jasabiħa u kol li jitkellem dwar il-bżon ta' effective growth u development and maturation in the gospel. Jien, jasabiħa l-għidu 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 l u nibqa' naħdu hija l-esperjenza ta' ħaqqa l-esperjenza li nagħmlu. Hija ħaġa li hija ħaġa pożittiva li nisqiet fi ħatir iżjaw illi isma' din hija importanti. Però tajb ngħid ukoll illi l-Ispiritu Santu illi jaħdem l-Knisja sa nibdu nett. U anke jekk il-ġerarkija tirreaġixxi jew tbiddel ċertu pożizzjoni, l-Ispiritu Santu jkun hu li jaħdem għalb il-pop tal-la fil-ħor tijaw. Tiġa, jek nħalis anka għal l-ħar 40 sena fil-storja ta' Knisja għalta ta' personi li għandek personi ta' John McLean, għandek Richard Woods, Jean Grenick, Margaret Fanny, James Ellison, u għalli b'dobu b'dobu diskussjoni u li anke fuq possibilità possibbli gay u ma kif jiex il-ħalla tagħhom kif suppost. Naturalment imbagħad l-iġwar parti fi 51 u 56 tal-internazzjoni. Ftejja u għalmija komuniti kollha kellu ġendra ideoloġi. Whatever that we mean. Jina kultużin t-tlaqqu għaliex għal-problem kittemx jistaw ġurnati użati t-turudu u fil-fat minna minna d-difani xo sattend xeqdin nejdu. Pħanu sfortunatament u porke l-għumil il-kem relativizmu u kol ta' jara biex jgħati t-fsira il-kull minna biex maħna
tal-għu relativista. Minti ma naħsibx li għawni li hija bbażata fuq tal-ġara bank stajla din il-mundu, imma li jiena għandi opinjoni jibdu riflessjoni personali. Assis do provato legge quello da un persone il tuo progetto anche a dix, io non voglio costruire a lix. Asci il problema morale, io non lix. Io non lix. Discrimination in their regard should be avoided. Issa kelma xo dorat rajt il-versjoni tal-Jewru Franċiża tal-lingwa l-oħrajn u iktar ibsa fil-lingwi l-oħrajn. Imma should be avoided indiku kelma traduzzjoni must be avoided, mhux jistek li qed nagħmluha xu dak issu ma tafx inti. U xi tfisser unjust discrimination? Tista' tiftih kollox, m'għandix dubju li il-pastors u anke il-gvernju Afgani għalihom li abborrawhom u għax jeħtieġ tivazzjoni għalihom li jinbi kriminalizzahom mhix unjust. Anke hemmhekk ftit iktar speċifiċi. Issa titkellmu dwar xi ħaġa tal-ħsiet, xi ħaġa hekk, xi qisisha. Dwar dritti fundamentali tal-bnedmin.
Ovvijament, li tiġi għal-kwissjoni ta' sovranizmu reliġjuż, ovvijament, kif ħobbejt kollega tiegħi fid-Drachma LGBTI, xitt nifmu f'Malġ, mhux li l-importajiet bejn l-iswiċċ nisimgħu. Meta jgħid imbagħad tifhem dawn l-affarijiet, jisimgħu beyond il-kunċett ta' gender, u nifhmu eżattament jekk bejn lejn għartu jistgħu jkunu dialoga fuqha. Dak basikament ħafna aktar x'inhu jinħiem filli ikollu nifhmu hawnhekk iħallu. Anġel. Jena għani kommentat għaxe iktar millat soċjoloġiku. Kif nafu palissa, mux palissa bidan l-ħar snin, rajna diversi bidliet fej jitħol il-familja. Rajna li il-definizjoni ta' familja li tradizjonalment ħafna nies jifmu biha bħal marra r-raġel it-tfal bħala missier omru wlidhom illum fir-realtajiet soċjali din qiegħda titwessa. Id-definizzjoni tal-familja llum hija aktar wiesa, illum nies l-individwi qed jossuhom inqas forsi kostretti. L-individwi qegħdin jagħmlu għażliet għaliex tal-lifestyles differenti, forse għedin għossu għam inqas kostretti moralment, forse għedin għossu għam inqas kostretti għan kostretti u għedin għazlu ktar għis għedin iridu jifru l-ħajja taħħam għan aktar. Illum fil-soċjoloġija għandna din il-famuża teorija ta' individualization li qegħdin nipplikawha f'ħafna kuntesti għandhom fil-spiritwalità li llum ħafna nies ukoll qegħdin jagħmlu l-għażliet hemm min jidla forsi r-reliġjon alla carte u hemm min jidla l-istess individualization in-nies li jagħżlu wkoll il-ħajja spiritwali li jgħixu forsi kultant anke jaslu dak li joġobhom dak li hemm min jinterpreta bħala li joġbok. Tużaħu li maħġ bokx ma tużaħ, xsumiti fili din l-ideja ta' għazla, minnum ta' għazel kif teħx bħala individu, għarbin mu għala ħafna. U illum ukoll il-kontest soċjali jippermettu ukoll anke legali, eċetera, anke Malta llum għandna bidliet anke fil-liġi, li kien jeħtieġ li nagħmlu xi ħaġa għad-drittijiet ta' dawn il-persuni, illum il-kontest ukoll qed jippermetti lin-nies iħossuhom aktar liberi li jitkellmu fuq l-għażliet tagħhom, fuq l-orjentazzjoni sesswali tagħhom, kif qedna kif smajna mill-Kress ukoll jitkellem b'mod open, b'mod kondu li għandu orjentazzjoni differenti. U illum anke jitkellmu dawn il-persuni jitkellmu anke b'ċertu kważi pride taf kif u li jħossuhom mhux kondi biss jiġifieri li jagħmlu dawn l-għażliet. U għandhom illum fis-soċjetà qegħdin naraw forom differenti ta' familja sfortunatament anke minħabba separazzjonijiet, id-divorzi li naraw qegħdin naraw ukoll non-parent families, qegħdin naraw reconstituted families li jerġgħu ffurmaw qed naraw ukoll familji omosessuali, eċetera, eċetera. Biex niġi għad-diskors tal- għax ħafna qegħdin nitkellmu fuq diskors ta' nikkommenta qabel nikkommenta fuq diskors li ntuża fis-sinodu. Nimmu anke soċjalment qegħdin jekk ninnusaw anke pereżempju qed tidħol Facebook, illum id-diskors inbidel anke soċjalment qabel kont iktar nitkellmu fuq ir-raġel husband fis-sens ta' husband and wife, għax bil-Malti ngħidulhom mara u raġel xorta, illum qegħdin nitkellmu fuq pass, li nibdu nitkellmu fuq relationships, li wkoll tirrifletti din il-fluidità li nibdu nintgħu f'dawn ir-relazzjonijiet. Allura biex naqgħod issa għas-sinodu, l-ewwel ħaġa ma tiskantax li inti għażlet din it-tema għas-sinodu, ġifieri il-Knisja ovvjament hija konxja ta' dawn il-bidliet li qegħdin isiru madwarha. U tajjeb li għal-inqas jiġu diskussi.
l-ewwel report li ħareġ fejn kien hemm dan l-attentat ta' bidla fit-tonalità għall-inqas jirrifletti attentat anke jekk forsi t-tieni report li ħareġ kien daqsxejn diżappuntanti għal ħafna nies. L-inqas hija riflessjoni ta' knisja li qed tipprova tkun aktar inklusiva u inqas judgmental. Hija xi ħaġa wkoll li kif nafu dan il-Papa preżenti dejjem it-tonalità u anke li jipproġetta knisja u Alla li jħobb iktar milli li Alla li jiġġudika u anke li knisja iktar qrib nies. Hija xi ħaġa li ġejja mid-direzzjoni ta' Papa Franġesku. L-ewwel dokument kien forsi kien hemm ħafna sensazzjonaliżmu fil-medja ġie interpretat forsi anke naslu għall-konklużjoni forsi żbaljati, jibdew jinqraw affarijiet li mhumiex qegħdin hemm, reading between the lines u ħafna sensazzjonaliżmu meta fil-fatt anke jiena fl-opinjoni tiegħi l-Knisja li tradizzjonalment ġiet assoċjata ma hija ħafna nies jarawha bħala istituzzjoni tradizzjonali konservattiva li forsi mhijiex daqshekk sinkronizzata ma' dak li qed jiġri fil-verità. L-Knisja toħroġ li għall-inqas tiddiskuti l-omosessualità u li tissemmi koppji omosessuali u li tipprova tidher li hija daqshekk tan inklusiva. Ok, mhijiex rivoluzzjoni fl-opinjoni tiegħi, imma għall-inqas huwa pass pożittiv. Il-Knisja forsi fl-aħħar tirrealizza li qiegħda taljena ħafna nies mill-Knisja, ħafna nies li jħobbuha, ħafna nies li mweġġajn. Jiena bħalissa qed nagħmel riċerka ma' persuni li qegħdin jgħixu f'dawn it-tipu ta' relazzjonijiet jew omosessuali jew inkella jikkohabitaw insomma jgħixu f'relazzjoni li mhijiex approvata uffiċjalment skont it-tagħlim tal-Knisja u jiena wkoll qed nara ħafna wġieh, ġifieri qed nara nies li verament ħobbu l-Knisja u verament ħossuhom rajbin, ħossuhom ġġudikati, ħossuhom li mhumiex norma, il-Knisja ttimbratom li mhumiex normali, li ma morda, eċetera, eċetera. Ġifieri jiena hija kienet rivoluzzjoni, imma l-inqas huwa pass pożittiv ħafna li forsi l-Knisja qed turi li hija iktar sensittiva. Anke il-diskors ta' l-Isqof Mario Grech wkoll ukollha dik id-direzzjoni, jiġifieri prova jipproġetta il-viżjoni tal-Knisja Maltija jekk tirriflettix verament is-sentiment tal-Knisja Maltija dik hija question mark. Li ma nistax nirrispondi għaj jien, jalla tirrifletti, għalja għandu d-dubju tiegħi, imma għall-inqas ukoll ipprova jipproġetta messaġġ jgħaddi messaġġ pożittiv, anke pereżempju kont qed naqra l-intervista li għamel ma' Kurt Sansone fejn sejja għall-Knisja biex tkun iktar qrib in-nies li tisma' l-uġieħ, ħadd pjaċir ukoll li sema li qal li il-diskors tiegħu kien parzjalment spirat minn konversazzjonijiet li kellu ma' persuni u familji tagħhom li huma omosessuali, għall-inqas qed nisimgħu, ġifieri jiena li dak diġà huwa pass pożittiv, ġifieri. U anke qal jiġi kwotat li qal x'inha ġifieri mill-gazzetti li segwejt. Ukoll li qal li speċi prefera kif kull original text, forsi hekk jew ma bidilx daqshekk drastikament. Ovvjament, għalkemm kien hemm dan l-attentat kien hemm ukoll ħafna reżistenza frajna, ġifieri jiena mhux mod inkwetani daqshekk li jkun hemm forzi konservattivi, forzi liberali, f'organizzazzjoni kull imkien issibhom aktar kbar fil-Knisja, li jiena mod inkwetanix li inti għandek il-ħna differenti, opinjonijiet differenti, ifisser li jista' jkollok diskussjoni kostruttiva, ifisser li jista' jkollok dibattitu, ifisser li jista' jkun isiru xi darba l-bidliet. Wara kollox ikollox id-dibattita li qed jinni wassal l-bidliet, anke forsi iktar milli kien imbassar, jiġifieri
għalkemm jiena stess ukoll għandi tendenza li narra knisja konservattiva żejjed, imma wkoll fl-istess ħin nittama li xi darba jkollhom xi forma ta' bidla wara kollox il-Knisja li dejjem ġiet assoċjata ma' dan il-konservatiżmu ma' forsi li hija l-organizzazzjoni li forsi iktar tħobti mxu mad-dom u tagħti iktar importanza lid-dottrina u lid-dommi milli tagħti importanza lill-komunità tal-nisra minnu tal-believers, ma nistax nitkellmu bħalissa ta' dak li jemmnu tal-merħla. Tal-merħla tal-fedili. Anka fejn il-Knisja stess, fil-ġerarkija tal-Knisja, fost il-assistin stess, zgur li jem persuni b'orientazzjoni omosessuali, għax dawn huma parti mill-umanità. Dawn huma nies ukoll ta' komplement tal-soċjetà anke kunu indenajel, imma żgur. Jiġifieri anke ġo knisja stess hemm persuni huma parti integrali anke mill-ġerarkija ta' knisja li forsi huma mweġġajn jekk dawn it-tipi del diskors. Ma nixtieq nirrepeti dak li jitra s'issa, però nixtieq nibda milli semmew ħafna aġġettivi u ġargien li nsibu fil-ġurnaliżmu ta' jiġifieri titli li normalment nassoċjawhom movimenti politiċi konservattiv, liberali, progressiv, tradizzjonalista. Il-Knisja hija tnejn. Jiġifieri kemm konservativ, kemm progressista, kemm naħaw kemm oħra, ma tistax. U dan proprju li laqgħet lilna fis-sinodu segwejt provajt kemm nista' nsegwi ġranet kollha u l-komunikati li ħarġu wara kull ġurnata. Nista' ngħid li paragonati ma' sinodi oħrajn, jien verament rivoluzzjonarju. Minkejja forsi ma laqgħax l-aspettattivi ta' kulħadd. Għaliex rivoluzzjonarju? Dawn qed beda bi kwestjonarju. Soċjoloġikament taqt il-mir li ma kienx l-aħjar, ma kienx l-aħjar strument, ma kienx l-aħjar servi, imma it was a good attempt. So ġifieri li jingħad pjaċir minħabba li dan huwa l-metodu li nużaw fit-teoloġija pastorali, ġifieri li tibda riċerka empirika, ġifieri żgħażla l-istrumenti kollha tax-xjenzi soċjali, u mbagħad ikollok bil-fatt id-dokumenta raw li struttura tiegħu eżatt kif tixu il-metodoloġija tat-teoloġija pastorali. Jiġifieri għandek riċerka empirika, riflessjoni teoloġika u mbagħad applikazzjoni pastorali. Dak it-tliet sections huma proprju eżatt il-metodoloġija li tintuża bit-teoloġija pastorali moderna. L-ewwel parti għedna li l-użu tal-riċerka, ma ovvjament kienet jużu ma' xtubi dizajn, imma jikkonċellu li kien dak it-tentattiv tal-oħra jgħu aħjar servej. Barra minn hekk jiġri waqt is-sinodu instemgħu ħafna esperjenzi ta' nies li hum jiżfied, jiġifieri kien hemm il-kontribut tagħhom. Kważi li irrita diversi sfid għadu speċi dak kemm sentu nsemmu esperjenzi. Speċi aħna ġejna biex niddiskutu fuq iktar teoloġiċi, ma rrid kuljum kien hemm esperjenzi differenti li ġew ippubblikati. Sar dan l-intern report li rivoluzzjonarju wkoll il-fatt li ġie pubblikat, normalment ma jiġix pubblikat, imma l-Papa rid li ġie pubblikat. Kien għadu kollox half-baked. Ġifieri dan huwa r-rapport li tniet il-Kummissjoni, u mbagħad kellu jgħaddi mill-workshops. U l-workshops kienu jkunu qasmin fuq lingwi, workshops ta' sfidiet kienu bl-Italjan, bl-Ingliż, bil-Franċiż u bl-Ispanjol. U kull section tal-lingwa kellhom tliet workshops kull wieħed li kellhom jipproduċu tliet dokumenti. Jiena ntajt għadajn fihom, ma sorprendentement l-iktar li qajmu diskussjoni jiġifieri li they questioned many things li ħareġ mill-intern report kien il-workshop tal-English speaking. Li forsi taħseb
la verità, per esempio, feri il satè dell'America, no, l'America è l'America, è mencolloc, c'è land of the free, the home of the brave, c'è il speciale no America, dice feri è mencolloc, in realtà sono mencolloc, bis dice feri, non ce ne torna, donne l'aggettivo liberali, progressivi, conservativi, tradizionalisti, eccetera, eccetera. Basta per lì, l'issue che per la RAI, no? Il stravil, bish, di concilio, un atto flinché, delle sensitività pastorali, without shortchanging doctrine. That's a challenge. Kif nistgħu nkunu sensittivi lejn l-individwi jew il-kondizzjoni tan-nies without being unfaithful to the doctrine. Allora naraw kif il-progressiv u l-liberali jirċevu mod kif se jikkonċilja Ewropa. That was a very, very strong challenge. It's still going on. What challenge that was? Jiġifieri diversi issues, per eżempju, kif nistgħu nissalvagwarda l-isbuħija tas-swieq. Attacchi feroci, forse non sono da switch. Le coabitazioni, via, insult, l'istruzione da switch. Il fatto naturale di tutto il dovere a me switch, via, insult, l'aspetto, tra ideali, chi si deve rappresentare, ci vedi, le malta, non si è più andato a me switch, un maggior parte di tempo si è zero giù, io zero giù, con la Royal Wedding School Weekend, ma allora ammazzo di vedere l'Italia, il cappellani, le ferie, quella che aveva la luce. Là dove sei un giorno, il parroccio è tempestato al federale, svegli narrava le linee. Allora vedi, sa, sì, via conquista, via vittoria, cammino vittoria. Mentre narrava lì, non so, mentre per caccia in serie, che vedi specialmente a fare di dietro il dubbio, menare, support ta' familja stabli. Ċiviri, għanna daw il-bażijiet anki natura dottrinali, ċiviri, bħalissa d-dija konferenza ġurnatikan dwar iż-żwieġ propju u d-dratura tkellem ir-rabbi Ingliż Jonathan Sacks fam il-diskors veru sabiħ, ċiviri, nżiltu għaliex tkellem fuq l-evoluzzjoni sħiħa li qed jara anche nell'aspetto antropologico, il fatto lì dell'evoluzione, la tardia, tetwilet, il raschi pretadore con il tetwilet prematuro, il baby, un fesselli secondo il dipendente a il genitore ti allora il weaning, tetwilet, tardia, ti vuoi affliggere l'animale. Allora è bisogno di permanenza o stabilità, tra poco i flap d'animali o formassi, poi le raggia, ti casta frio, anzi per sciapne drabi ottolo, non ci dirò, però, ischi, per ma per nide, per raggia, per messir, ci vediamo, Jamin mi dà le rabbi, ludi, anche l'interpretazione, per nei raggia lo mare, allora non si è, nei si è, ci si è, qui, e dena ma li giù, ma la rabbi, dell'interpretazione rabbinica, naturalmente del giudaismo, invece interpretazione uguale, ma non per interpretazioni, il Rangelo Marassei, nei secoli ci siamo qui, ma ecco, lontano via. E sì, realmente ci siamo qui, e tu l'hai detto, via. Il tema ha un concetto di legge naturale, ovviamente, l'uomo ha risposto, ha fatto il fatto che il questionario margine. Ha come il tuo issue sta natura teologica? Biex napprezzaw il-diffikultajiet. Per eżempju, l-ew il-dokument seeds of values of truth, biex għaġek kemm fir-relazzjoni omosessuali u anki fost cohabitants, biex veru. L-ew il-dokument għandi għaw intervil. Għadda subtitle, anyway, subtitle li jgħid seeds of truth and values fir-relazzjoni omosessuali u anki fost il-cohabitation. Għonek naraw, replika, li forse għed jista japprezza, li erġajna tħanna fl-istess dibattitu li kiena fil-dokument, il-Konċilju Vatikani t-tieni, fuq l-Esoġġija, u l-Ekumenizmu. Jiġifieri, fejn qiegħda l-verità? L-verità qiegħda għandna biss,
jew jista' jkun hemm seeds of truth outside the church. Il-Konċilju Vatikani t-tieni għamel il-Ħassin Senilu kien hemm id-dibattitu extra ecclesia għandu l-Lasarus, barra l-Knisja hemm salvazzjoni. Allora iddefinixi kien ma' min fejn hija l-Knisja. Kien hemm teoloġi li qalu meta xita, xita ma taqax fuq il-bjut tal-Kattoliċi biss, ma taqgħu wkoll fuq il-bjut tal-Antiqru wkoll l-istess il-Mabul. Jiġri l-istess temi ta' 60 sen ilu tal-Konċilju reġgħu ħarġu issa. Reġgħu ħarġu issa. Allora hawnhekk għandna l-issue verament challenge kbir. Kif nistgħu nikkonċiljaw? Is-sakrament ta' żwieġ bil-żwieġa tiegħu bil-grazzja li nsibu fih il-lilu l-Knisja li tified kemm nisfin Ġesu. U daw ir-realtajiet oħrajn. Ħankes kżuhom kontra xulxin, daw tajbin u daw żieda, jew nipprovaw naraw x'hemm shreds of truth u veritajiet u sbuħija kif it-tnejn. Tani kien it-tentattiv lower report. Fil-tieni report kien hemm iktar shift lejn l-istituzzjoni. Naraw, il-pendlu qed jiċċaqla għalhekk qed neklaru loċċa li għaddu għaddej. Imma ma waqafx, għandna l-pendlu. Jew sejrin nħarsu iktar u nattrezzaw daw ir-realtajiet soċjoloġiċi u nivvalutaw anke dil-kelma li ġabet it-Taljan, evalwari, valutare, valutare. Jiġifieri ma jfissirx li bit-tinting digital ġiet interpretata mod differenti valutare, bi tajt isser tiżen. Ma l-Ingliż traduċuha value, dalra l-ewwel speċi, ma tertiraw passlura. Ma ġveri kien anke problema ta' biex il-lingwa uffiċjali tas-sigla dopo l-Italjan darba, proporzjoni oħra mhux bil-Latin. Ġveri kien il-lingwa uffiċjali. Ġveri, hemm issues ta' natura teoloġika li jiena l-iġbor kull ma qed kelma waħda works in progress. Imma ġifieri hemm qed naraw hekk ġifieri jien nixtieq li l-punt li rid ngexxielu da. One, naħu labels kollha ta' progressivi, tradizzjonalisti, liberali, ecc., konservativi. Daw ma jgħoddux għad-nisja. Ma jgħoddux. Ma jgħamrux ġustizzja. Il-challenge ta' nisja hija kif din id-dottrina illi aħna ovvjament għajna ġesu fil-fatt it-tieni section hija riflessjoni teoloġika from gazing at this reality from the eyes of Christ. Dan-ti ta' Ġesu. Mija riflessjoni teologika. Mill-perspettiva kristjana, kisa t-għaf ta' melek tista, bitte l-tajtu, u ta' l-ussa ta' ġaġor tal-għaj l-ħanut, u t-iftaġ ġaġor. Kisa t-sext l-identità li hija kristjana, ġivjeni t-tara kollox mill-identità ġesu. Mill-identità fu kompletament l-identità ta' mux għax nipsona, u ma' dinu ta' sens n-nesistu li kħanna ma' mażomġ l-identità. Rizda sija u għal li kien jgħamil ġesu, ġesu, kellu, ġesu, ġesu, il-mara adultera. Ma l-issewa xew ta' ħadd ma minċej ħażin ta' dasek. Ħadd ma kundannat la' għaskin. Ma terġax, jiġri mhux qed japprezza. Jiġri qed jifhem li hawnhekk hemm xi ħaġa oġġettivament mhix posta. Imma jiġri l-ħarsa taħnina fihu kompassjoni, u din hija tema oħra li daħlet, il-mercy, kompassjoni. Mhijiex kontra l-kunċett ta' ġustizzja, tantu ma stabil diġà kien isolvi għall-problema. Ġifiri l-ġustizja, il-ħnien ta' miserikordja, mersi, miex kontra l-ġustizja. Ġifiri t-newor l-kiet. Il-testment il-qadim, Alla huwa ħesed u ħemed, ux veru. Ġustu ħanin fl-istess ħin. Ġifiri jekk ridu l model ta' ġifiri tkun ġustu ħanin, ħarsu li l-ġenituri. Il-ġenituri jkunu ġusti ma' tfal meta ma' jiddisciplinawx, meta ma' jikastigawx, biċruhom, ma' jużaw forma ta' disciplina, ma' jkunux ġusti, ux veru. U fl-istess ħin tibda disciplina, hija waħda, maġuna bit-tnejna, illi biex brutali, biex esagerata, proporzjonata, għaliex il-mercy timmitiga il-ġustizja. Issa dan il-kon il-sino d-istori, u d-din hija tematika, daw tematiċi mhux waħda, illi dinamika qawwija illi qiegħda tmexxi dan id-dibattitu. U dan għadu għaddej. Jiġifieri Saħna tifqal il-kelima il-naħa. Għara l-ismaw dawlu il-remarki, il-sultori, il-testenzivju, ekku, il-testenzivju kol, pero tajib, ekka xandinu dġab dewu umu,
nasmu iktar punti iktar punti. Mbagħad wara naħseb il-konverzazzjoni tista' tkompli hawnhekk, però ħa nantiċipa minn issa biex imbagħad meta niftu id-diskussjoni biex mhux hawn silenzju forsi naraw ftit ftit idejn. Ħana di l-ewwel għal-imbagħad għal Ja ta' nek nirrapprezenta partit politiku li safti ċurilu kini għattin fuori kontra l-liġi li tagħti dritt għad-divorzju. Ja ta' nek ukoll nirrapprezenta partit politiku li safti ġimatin kini għatti jastieni li fuori għall-liġi li tagħti dritt għall-unjoni ċivili bejn koppi kien. Iżda wkoll xi qed nirrapprezenta partit nazzjonalista li jemmen fid-demokrazija u jemmen f'opportunitajiet indaqsa kulħadd anke jekk mhux kulħadd hija persona. Ma nistax nirrifletti fuq dan il-paragrafu kontroversjali, partikolarment 55, tas-sinodu, li ġie msejjaħ bħala terremot pastorali, jekk mhux kontroversjali. Minħabba natura ta' terminoloġija l-intużat u l-forsi ta' intużat mod differenti. Jekk ma nħarisx lejn dan il-paragrafu anke minn dawn il-politika. Il-politika u r-reliġjon huma partikolarment mibnija fuq l-istess fundamentali, fundamenti. Anzi, il-politika u l-knisja huma mibnija fuq il-komunikazzjoni, li ma komunikazzjoni għandha bladu tkun reċiproka. Se naqbeż ftit minn dak li huwa reliġjuż, u ħammur nagħmel referenza qasira għaċ-ċarter ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem tal-Unjoni Ewropea. Biex inkun qiegħed nikkonferma sew kemm il-lingwaġġ użat fil-dokument, speċjalment dokument li kien work in progress, mhuwiex daqstant importanti il-lingwaġġ tiegħu. Fil-fatt, dan id-dokument tal-Unjoni Ewropea fil-qofol huwa mibni fuq erba' punti: id-dinjità umana, l-libertà, l-ugwaljanza u s-solidarjetà. Erba' punti li wkoll nafu x'inhuma, iżda mhux li neċessarjament nipprattikaw fil-ħajja tagħna kollha. Fil-preambuli tal-istess charter, l-kreazzjoni tal-libertà, is-sigurtà u l-ġustizzja għandha twassal għar-rispett tal-individwalità. Imbagħad, f'artiklu 21 jisħaq li m'għandu jkun hemm l-ebda diskriminazzjoni għal bażi ta' ġenz, razza, kulur, oriġini etnika jew soċjali, eċċetera, iżda fuq kollox, qatt m'għandu jkun hemm l-ebda diskriminazzjoni għal bażi ta' orjentazzjoni sesswali. Għalhekk fid-dawl ta' dan l-argument li l-politika hija bħall-Knisja mibnija fuq relazzjonijiet umani. Ma nistax nara kif il-lingwaġġ użat fil-Knisja matul is-sminijiet, illi minn nistax kultant kien diskriminatorju, għal pereżempju referenzi li semmew omosessualità, living-sin, intrinsic eating disorder, ma jistgħu qatt ikunu kredenzjali li fuqhom tinbena relazzjoni kif għandha tkun bejn il-Knisja u n-nies li jiffurmaw il-Knisja. Għalhekk irridu ninnutaw l-importanza tal-lingwaġġ li huwa eventwalment il-mezz ta' komunikazzjoni. U fil-klim il-Papa Franġisku nifsu stess irridu nsibu triq tan-nofs bejn il-glutrina u realtà biex ma nkunux la offensivi u lanqas umiljanti. Nifmu kemm kien mill-qogħod tajjeb il-Papa meta rrefera għall-gejs bil-kelma li llum hija użata gejs mhux omosessuali li minnha nifisha xi kultant hija dispreċjativa. Jekk qatt irridu l-Knisja tkun tan-nies, il-vokabolarju li tkun tagħhom u mhux tat-teoloġija. Il-commitment ta' żmieġ huwa commitment li jfisser imħabba. Dal-commitment jidher f'diversi forum. It-trobbija tal-ulied, l-imħabba għall-ulied fi żwieġ, jiġri li ma jkunux neċessarjament ulied bijoloġiċi, l-inkoraġġiment tagħhom il-ġustizzja u l-kreazzjoni tal-karattru tal-individwu. U dan huwa proprju żwieġ fajn għandha. Li quddiemu issir il-wegħda ta' żwieġ li l-maġġoranza tagħna nipprattikaw. Għal ħafna żwieġ huwa għadha bejn żewġ persuni ugwali u għal kull individwu fi żwieġ il-ġenz tal-partner li fisser ħafna. Imma quddiem is-sagrament innifsu quddiem Alla dan m'għandux ikun xi aktar x'daqqas ikun. Xi aktarx din il-pożizzjoni hija sforz l-idea li s-sess huwa biss ġustifikat għall-kreazzjoni tal-ulied. U allura huwa konformi ma' koppji eterosessuali. Is-sess huwa meqjus
naturali u azzjoni ta' mħabba għal koppja eterosessuali. Iżda minn ġdid imbagħad terġa' tinbidel it-tifsira u jkun hemm diskriminazzjoni meta nbidlu terminu minn koppja eterosessuali nkun qed nirreferu għal koppja oħra gay. Hemmhekk is-sess ma jibqax naturali. Ejjew nifhmu li m'hemmx differenza bejn mara u raġel. Imma nifhmu li d-dinja hija komposta b'ismi l-mani. Il-mara u r-raġel taqadhom minħabba. Da stant ieħor bejn mara u mara, u raġel u raġel. Dinja li mħabba li jrida nifhmu l-Papa Franġisku, anke fil-messaġġ tiegħu li bagħat l-isfijiet, meta bagħtu miżriċċu in-naġel nifhmu. L-mħabba hija l-fuq il-kliem. U meta nitgħallmu nħobbu xulxin, il-kliem jibda jsir irrelevanti. Da stant ieħor ix-xewqa li xi darba aħna lkoll inkunu qed ingawdu l-benefiċċju tad-dutrina li per-realtà. U bil-kontra. U meta dan iseħħ, ma nkunux għadna qegħdin niltaqgħu biex niddiskutu x'lingwaġġ għandi jintuża jew le. Il-keyword hija waħda. Imħabba. Grazzi. Grazzi. Naħsibx li nkunu qegħdin hawnhekk illum li kieku għandna persuni li huma gej li ma jħossux very deep concern illi il-Knisja mhijiex qiegħda tihom dak l-ispazju li ħabhom. U li ħabhom bħala bnedmin li għandhom dritt li jkollhom ir-reliġjon tal-għażla tagħhom u jippratikawhom. Naf li diffiċli ħafna biex twaħħad id-dottrina tal-Knisja Kattolika mal-idea ta' persuni LGBTI. Però fil-verità niddiskutuh dak suġġettu qegħdin niddiskutuh għax hawn ħafna nies imweġġajn li jixtiequ jippratikaw ir-reliġjon tagħhom li jħossuha tagħhom daqskemm iħossuha nies illi mhumiex gay u li allura jweġġgħu meta x'għad jgħidilhom intom kważi ma tistgħux tappartienu għal din ir-reliġjon għandix intom gay. Għalihom din hija xi għażla u jiena dan nixtieq illi nifhmu. Jekk xi ħadd jistaqsi persuna eterosessuali straight tejna ngħidilha ejn li naqra, inti meta ddeċidejt li tkun eterosessuali, ejn li naqra dan, ejn li naqra meta ddeċidejt li tkun. Ma tidgħares li jkunux hemmx ġurnata meta tiddeċidi li tkun eterosessuali. Mela kif nippretendu li nistaqsu xi ħadd qisu meta iddeċida li jkun gay, qisu din hija xi choice. Mhijiex choice. Mhijiex. U allura jekk mhijiex choice u d-dottrina tal-Knisja hija banda u l-fatt li n-natura ta' dan il-persuni hija li jien għax mhijiex choice tagħhom. Jekk se jibqgħu on both ends of the spectrum, huma se jiltaqgħu verament qatt. Sakemm ma tinbidilx id-dottrina. U ngħid hekk għaliex huma ma jistgħux jinbidlu żgur għax din hija xi ħaġa li tuħildu hekk. Jiri huma ma jistgħux jinbidlu. Mela jew se tinbidel id-dottrina, jew mhux se jiltaqgħu qatt dik ir-realtà. Issa jekk il-Knisja trid li dan ikun, fehm. Il-Knisja hija istituzzjoni tiddeċiedi hi l-isfijiet, il-Papa, jes fajn, dat is fajn. Però ma pretendux li darba se jiltaqgħu jekk ma tiċċaqlaqx il-Knisja. That's fine. Għaliex hija natura tagħhom illi tagħmilhom gay, l-LGBTIs kollha l-ispektrum. U allura l-kemm jiena meta smajt fil-sinodu ħadd pjaċir b'dewwel speċjalment b'dewwel dokument għax hija xi ħaġa sabiħa jiena b'ilma pożittiva di natura, dak kollu li jkun pożittiv li tista' twassel messaġġ tajjeb li tista' tagħmel il-ġid biegħ li tista' tersaq xi mod huwa xi ħaġa li lili tieni pjaċir, tieni pjaċir għax bħala persuna għandhom ħafna fid-drittijiet umani, fid-drittijiet ċivili. Niltaqa' ma' ħafna nies gejs, niltaqa' ma' ħafna nies transgender, eċċetra, li naf li huma nsara fil-dej kontra huma dik xi ħaġa li jħossuha, naf kemm huma miġuwejn, naf kemm jixtiequ jgħixu ħajja li forsi dak li jkun ma jiġġudikomx, imma jafu li jiġu ġġudikati. U allura meta nisma' diskors li hu iktar ikkonċiljatorju li forsi nifraħ.
taħtib tam l-ewel dokument mill-bidina, wieħed għaliex kien iktar ovvjament jaqsam id-divide u jersa ftit. Però l-verità hi jekk id-dottrina se tibqa' d-dottrina li hi u ma tiċċaqlaqx hi fejn konna se nibqgħu u m'aħna ħniċċaqlu qatt. M'aħna ħnintgħu qatt. Issa, il-verità hi li ġiet jinbidlu. Marrajt ħdimna u qegħdin naħdmu li jista' jkollhom gvernijiet differenti li jagħti piż differenti lill-drittijiet ċivili, differenti, granted, alright, insertajna bħalissa il-gvern aħna nista' ngħidu li qegħdin fil-gvern u qegħdin naħdmu għal affarijiet differenti li kritni granted. Imma meta nkellem nies li huma LGBTI, xorta jħossu dik xi ħaġa nies, għax ir-reliġjoni hija importanti mhux biss fl-eterosessuali. Il-reliġjoni hix biss importanti fl-eterosessuali, tista' tihom id-drittijiet kollha ċivili tad-dinja fuq il-karta, fl-istat, u id-dritt li jkollhom unjoni ċivili u d-dritt li issa darba dis-sena in the course of this year toħlu x'liġi ta' mobilitazzjoni, il-migranti da' religjon kult, but etiketta li għal-realtajiet ta' vera on the ground, illi però anki jekk tagħti da' drittijiet kollha, they feel something missing. Għax ir-reliġjon hija parti intrinsikament minn ħajjithom, daqs kemm hi parti intrinsika minn ħajja tal-ebda sesswali. So they will be hurt. Always. Jekk il-Knisja mhux qed tiċċaqlaq, issa jiena min l-ebda ħadd biex ngħid il-Knisja għandha tiċċaqlaq, imma jiena l-issa ngħid li justa tabad li ma tiċċaqlaqx il-Knisja se nibgħu fihom. U jiddispjaċini, jiddispjaċini għal nies illi qed juru x'ewqgħu ħafna nies eterosessuali li ma jinteressahomx ir-reliġjoni, ma tinteressahomx, ma tagħmilhomx differenza. Imma allura meta nafu li għandna anke problema li biex il-kwestjoni tar-rajju tan-naċċu tal-merħla li għandna nies li qed nitilfuhom mill-merħla for different reasons. Min irid ikun fil-merħla qed wara l-fens qed vera jipprova jidħol biex ikun hemm dawn ma rridhomx. Allura huwa tajjeb li l-lingwaġġ ikun sabiħ u li jkun tajjeb u li jkun rikonċiljatorju. Imma biex tħossok ġewwa trid tiftaħ il-bibien. Jekk ma tiftaħx il-bibien veru, tista' tgħidilhom intom alright, qed nippruvaw nilqgħukom, ħanħallukom tħarsu minn bejn l-injam tal-fens, imma jekk ma ddaħluhomx ġewwa hija ħasra, barra se jibqgħu. U din il-ħaġa li twaġġani, illi jiena bħala Kattolika għandi dritt li nkun parti mill-Knisja u għandi dritt illi jekk irid żwieġ sagrament u nemmen fih nieħu parti f'dak it-tip ta' żwieġ. Mentri min hu gay m'għandux. U għalissa min qed nara l-ebda xaqta dawn li jkollu għax kif għedna għalkemm il-lingwaġġ huwa rikonċiljatorju id-dottrina fejn kienet se tibqa'. U allura jien inħossi li għandi dritt fundamentali li r-reliġjon tiegħi nipprattika għandi l-istess dritt fundamentali, għax dritt fundamentali ma jibbidilx jekk tkun gej u jekk ovvjament. Bħalma għandu dritt fundamentali għal reliġjon persuna gej, ma hu jista' jien nista' nipprattika u le. Issa jiena kif qed ngħidu, il-Knisja għaliha jekk xi darba dal-fattur jinbidel u jiena dejjem pożittiva u dejjem nispera li forsi xi darba, you know, ikun hemm xi ħadd illi vera jagħmel din il-bidla. Nistennewha bil-ħerqa din il-bidla u naħseb illi hija bidla illi hija bidla l-aħjar u bidla pożittiva u bidla li vera tirrifletti dak illi l-Kattoliċiżmu jirrifletti. L-imħabba, l-importanza tal-imħabba fil-ħajja tal-bniedem, l-importanza tas-sinċerità, għax inti ta' xejn jiena avukat, nagħmel ħafna liġi tal-familja. U jkolli nies li żżewġu biex jaħbu l-orjentazzjoni sesswali tagħhom, u żżewġu raġel u żżewġ mara, ħassar ħajjita u ħajtu fil-proċess,
biex jaħbi dak li verament hu. Jifieri, is-sinċerità li aħna nagħtuha valur qed inġeluh jitlaq minna biex jipprova jiżewweġ anke mill-Knisja xejn dawn kif il-Knisja anke l-annullamenti tal-Knisja biex jipprova jkun parti mill-grupp li tant iħobb il-ħub Kattoliku. Għax jekk ma jkunx hekk, jekk ma jikdibx miegħu innifsu ma' ieħor, mhux ħajkun parti minn dak il-grupp. Naħseb illi qegħdin f'sitwazzjoni fejn sfortunatament, u jiena m'iniex psikologa, imma naħseb il-psikoloġija tal-bniedem dejjem you want to belong. To some form of group li inti tħoss li tagħmel parti minnu. Allura ħajkonna dejjem dawn il-problemi. Jiena nara xi ħaġa pożittiva li konna sinodu l-ewwel jitkellem fuq l-issues. Inħossa pożittiva li l-ewwel dokument fil-ħol tal-miftuħ. Inħoss pożittiv ukoll u jiena toġobni ħafna illi il-Papa Franġisku minn l-ewwel dokument u mill-mod kif kienu reazzjonijiet, naħseb illi infetaħ għal ħafna iktar nies biex ħarsu li bħala papa li jista' forsi iwettaq l-aspirazzjonijiet tagħhom jista' b'xi mod jagħmilhom realtà. Nies taf nies illi bil-kemm kienu jagħtu każ illi qalu ħniena dal-papa jogħġobni da qed jipprova. U dik hija xi sabiħa li inti qed tħoss li għandek papa li huwa r-raj spirituali ta' din il-merħla tant kbira. Li tal-inqas qed jipprova, dejjem aħjar milli jkollok papa li mhux qed jipprova. Issa naħseb li huwa tajjeb li jkollna iktar sfijiet li jieħdu forsi l-eżempju u jiena naqbel li jiena ma tantx nuqgħaġir bil-konservattiv u liberali għax jiena nkien nieħu jiena bħala persuna għandi affarijiet li nistgħu nidher liberali fihom, għandi affarijiet li jiena konservattivissima fihom. U nħoss li t-tnejn jistgħu jitwaħdu flimkien għax nemmen f'ċertu prinċipji. Jifieri jiena nħoss li jien nħoss jista' tkun ukoll. Il-Knisja kien hemm żminijiet fejn għamlet żbalji, kien hemm żminijiet ħafna wara fejn għamlet tieta, jista' jkun li xi darba meta nkunu nkun kuntratt u ma naqxiex inkun qiegħda fil-ħajja eterna li nemmen biha wkoll, ninduna li xi ħadd qal dak iżbalji. Nispera xi darba imqar f'xi ħajja li nisma' dan. At this point, I think it is a good start. It is a good start. Irridu naħdmu naqra iktar. Monday ħajkolli l-opportunità wkoll li b'xi mod niltaq mal-papa x'għad ħajkun qed jgħinni ndirizza il-Council of Europe u jien rappreżenta l-Gvern Malti fil-Kunsill tal-Ewropa, so għandu kien very much forward għal din it-taqa li se jkollna mal-papa. Naħseb li papa li għandu din l-attitudni wkoll, naħseb bil-fatt li għandu din l-attitudni wkoll qed jagħmel ħafna ġimgħa. Grazie, ma nafx eżatt il-tip ta' diskussjoni li kienet għaddejja fil-sinodu x'kienet għalkemm xi ħaġa f'rabxi dik mal-lista ta' rivoluzzjonijiet kienet ukoll insirna nafu ħafna iktar mis-soltu minħabba l-intervisti li bdew jagħtu xi wħud mill-parteċipanti mill-sfijiet li kienu fis-sinodu. Però fil-bidu tas-sinodu il-papa kien sejjaħ għal diskussjoni ta' parisija, ta' frankezza, ta' trasparenza fil-diskussjoni. U nasa ħaġa interessanti, żgur li dik id-diskussjoni ma kienx magħluqa għal l-erba' ħitan tal-awla tas-sinodu, però anke wara li spiċċa s-sinodu m'għandix dubju li hawn ħafna inizjattivi u diskussjonijiet li qegħdin għaddejjin bħalissa ġifier dak ukoll naħseb fih innifsu Bassal u koll biex dik l-attitudni ta' frankezza toħru diskussjoni bħal dawn ringrazzja lill-kelliema li dan ma kienx introduzzjoni fil-fatt, ma kienet il-preżentazzjonijiet kienu franki ħafna fil-din il-diskussjoni. Ħa niftaħ il-diskussjoni għal kummenti reazzjoni, naturalment anke intom tkunu liberi li tintervjenu fil-diskussjoni.
Ringrazza kelli malix, ħad gost ħafna nismakom, u kemman laġi, msa xordetna laġi li ma informantu, informantu, artikulat, l-argument u rajtu l-sivu, uġet informat vek. Pero naħseb dwar is-sinodu l-iktar dis-servis tistgħu nagħmlu noħolqu ara dinja dan is-sinodu fejn noħolqu dualizmu. Id-dutrina u r-realtà. Is-sens tan-norma u l-sens pastorali, sensus fidei u sensus fidei. L-ewwel dokument u t-tieni dokument. Naħseb jew ikella li Papa Franġisku kienu ferħan li nagħmlu mbagħad ħareġ diżappuntat. Dawn it-tip ta' xisbi, dawn it-tip naħseb ta' disservis ta' nagħmlu. Il-kelma sinu li tfisser ġerin tugħed. Papa Franġisku għala ħafna drabi fl-aħħar diskors tiegħu. Però jekk qed innagħmlu bħal ma għandu wkoll chairperson, Papa Franġisku għalhom tistgħu titkellmu ħadd ma għandi ħallu l-mitra li rasu. Ma għalx eżempjek. U lanqas ser inneħħilkom il-promotions kienu esperjenza kbira wara tieni il-Konċilju Vatikan it-tieni. Qabel fu l-isqof wara Einstein għax ma għandhomx promotion. Tajjeb dan għallhom tkellmu it-trasparenza l-oġinas li kien hemm. Jiġri qegħdin naraw fażi ġdida fil-Knisja. U jalla ssir il-bidla li ġejjin huma għad kulleġġ ċermanis. Fejn hemm il-bitfu il-Papa Adriano ta' qabel ir-riforma tridentina u kull qabba qal hemm miktub kemm xtaqt li r-riforma tiegħi saret u ħaġiġ ir-riforma. U jekk ma sirx ir-riforma issa riforma protestanta kbir xiżma kbira. Se jekk dal papa miserx hemm responsabilità kbira fil-miżjoni li tiħloq. Parti minn hemm. Jien naħseb iridu naraw ukoll it-tema, għax it-tema jisu tħallna ħafna fuq l-edera tal-atteġġament tal-Knisja u persuni gay jew LGBTI. Li l-tradizzjoni tal-Knisja mhux issa, imma dejjem kien hemm teoloġija, kien hemm ħsieb ta' inklużjoni. Kien hemm ħsieb li dawn ma parti mill-Knisja, dawn qatt ma kien hemm atteġġament fil-Knisja li dawn m'għandhomx dinjità, li dawn ma jistgħux jipparteċipaw li dawn huma kien hemm preġudizzju naħseb jiena wkoll m'żebbx naħat kien hemm forsi min ma wassax biżejjed dan il-messaġġ kien hemm ukoll preġudizzju li aħna m'aħniex aċċettati. Għalhekk il-lingwaġġ li ħarġet ħafna fit-tema tas-sinodu hija importanti li t-tisa tbiddel il-lingwaġġ. Però wkoll il-komunità LGBT tbiddel il-lingwaġġ li tgħid ukoll jien għandi aċċettata hekk ussir hija aċċettata wkoll fil-Knisja u hija wkoll esperjenza tagħna fil-Knisja. Però it-tema prinċipali hija jekk il-koppji ta' persuni bl-istess sess jew xi ħadd transessuali li qed jgħix relazzjoni oħra, dawn ridu naraw fid-daw tal-orizzont ta' xi tfisser familja. Tonni wkoll għandna power of language, and the politics of language, and the sociology of language. Ġifieri ma nixtaqx li diskussjoni issa tal-Knisja għandha tkun ftaħa lilna ma' dawn. Daw granted. Hekk kienet u l-Knisja tassir iżjed jiddependi wkoll miż-żewġ naħat, mill-edukazzjoni ta' min għandu wassan dan il-messaġġ ta' ħlina, ma' wkoll min-naħa tal-LGBT community li tħossa wkoll welcome fil-Knisja. Imma jekk din ir-realtà ġdida, is-soċjologa qalet, Anxel qalet li l-soċjetà fluida, illi mxinu l-familja, mxinu eżatt il-familja. Imma ħan applikaw din il-kategorija ta' familja, il-kunċett ta' familja, x'inhu il-familja? Hija ġid komuni, nistgħu qed imħajjem nistgħu sir, permett nipprova nagħti tweġiba biss. Għaliex hekk qegħdin nitkellmu aħna. Il-diskorsi li kien għamilu li għam s-laqqarwier li għamil fil-World Council of Churches, Ġeniva. U fej jitkellem fuq propju il-kustjoni ġol Ingilterra, meta kien hemm il-gay marriage. Daw se jkunla trasparenti marriage, għax hekk kienet, għadu xi lagħbu il-gay union, u dur ma nafx il-ruma, u mbagħad il-liġi tkun modifika daw għalu marriage. U rroli Williams għal iva. Qed nitkellmu fuq soċjetà
li li t-tkun jizet inklusiv. Għaxek jgħja id-drittijiet tal-bnidem, dinja d-dinjiet tal-bnidem, u ħadd mandu jirreżisti għal din idea. Meta din ngħidu li pajjiżna wkoll li din naslu għal din soċjetà li kulħadd iħossu tal-Unjoni Ewropea li tkellem fuq id-drittijiet u l-ugwaljanza fuq is-solidarjetà, dan dan jagħmel soċjetà inklusiva. Dan li għamil soċjetà jsir ħanina, dan li għamil soċjetà. Imma il-tradizzjoni tad-drittijiet mbagħad jgħid Roland Williams. Anglikan, kemm huwa importanti li meta niġu mbagħad tal-kategorija ta' żwieġ ta' familja, hemmhekk biżna ċertu limiti. Hemmhekk biżna qed jgħidu, jiena dan nixtieq niddiskutu u nisma' għandu anke l-argumenti tagħkom. Nej li qed jinħabbu x'inhi għall-familja, nej li qed jinħabbu jirrispettaw xulxin fidili għal xulxin. Tajjeb, mux fidi l-kord ħoblom u l-missija kont tax-xogħol fidili għal xulxin dawn il-kwalitajiet taż-żwieġ. Iż-żwieġ huwa umbrella term li kull min iħobb li xulxin mokinu ideali għal xulxin da jidħol fih, jew għandu xi tifsira partikolari tradizzjonalment, soċjoloġikament, teoloġikament, legalment. Jiri, x'inhi hija din il-familja? Għalhekk ngħidu maħriċ ngħidu li minn miniet jgħidx flimkien li minn għandu orjentament sessuali jew transessuali din jgħidx ma' persuna oħra għandhom jiġu rikonoxxuti fis-soċjetà u żgur id-dritti ċivili tagħhom, jiġri li jkollhom dritt tal-wirt, dritt għal-rispett għal xulxin li jħallu ma jkun l-isptar ikollu jaraw. Min għall-ħars għandna soċjetà li naslu f'dat-tip ta' preġudizzju jew dat-tip ta' esklużjoni. Din għandha tkun. Però mbagħad meta naqbżu għad-drittijiet ċivili tal-persuni li din jgħixu flimkien huma x'inhu s-sessualità tagħhom. Imma bista nidħol fl-aspett hawnhekk morali għalkemm moralista taż-żwieġ tas-sessualità. Jina nirrispetta l-kuxjenza ta' kliku li hemm li huwa din hija l-orientazzjoni tiegħu, din hija il-mod kif huwa kif għal ħallu, kif għal ħallu stess. Tajjeb, ħalli nwarbu din għal ftit. Il-problema hija id-dibattitu hija u din huwa jidher for instance, ma wodis meant by family. Din l-istorja soċjala tagħhom. Ngħidu li huma familja, żwieġ, din ħajja l-istessija. Mhux bl-ebda preġudizzju li ngħidu dawn għandhom jiġu regolarizzati. Dan għandhom se jgħidula union, partnership, jew marriage. X'inhu ma l-argumenti filosofiċi, teoloġiċi, legali, tajjeb u l-kumplament. Fuq hekk biex nisma' kif id-diskussjoni l-Knisja u l-Knisja studat, granted, kien hemm żbalji minn għandha l-Knisja tgħallmet għandna papa teoloġija biex ta' papa ħajna ħafna nagħmlu u hemm li nagħmlu jkunu inklusivi. Il-lingwaġġ tal-Knisja jgħidu intrinsikament, estrinsikament, mhux din ħaġa biss sabna l-istudenti hawn kollha narbuhom ikunu u koll id-dottrina u l-aspett pastorali tkun kritiku f'daw l-aspetti kontra it-teoloġija hija xjenza attiva. Mhux dawn ħa naraw kemm hija fil-kuntest ta' familja u żwieġ. Tox kemm li qalet il-challenge ma' fuq it-dottrina kux se tibbidel biex persuni orjentament sessuali ma issa jbidlu. Naħseb li fid-dibattitu tas-sinodu ma kienx il-konfront bejn id-dottrina u r-realtà, imma pożizzjoni pjuttost istituzzjonali u hawnhekk forsi hawnhekk se nibda xi jitfa' b'leġġa lejn l-avukati. Persważ. Illi il-riġidità li ħarġet fil-pożizzjonijiet ta' ċerti sfijiet kienet iktar mill-aspett istituzzjonali. Mhux it-tutrina, jiġifieri l-istituzzjoni taż-żwieġ, illi l-sessualità u l-appropriazzjoni apparti mill-istituzzjoni taż-żwieġ kif kien qed jiżara ġewwa, jiġifieri illi hemm edifiċċju illi ma li se tmissu da ħaj krollalek. Mhux it-tutrina.
din hija l-liġi. Mal tibda tmiss fejse nastu. Ġifieri dik kien il-problema li kellu ġesu. Quddiem il-Farisej. Jiġifieri waqt li qal jiena ma ġejli biex inwaqa' l-liġi, però rridet hija orjentament kompletament differenti meta qalitna kota nkot il-liġi tal-imma baxx il-ħabba mhix liġi, imma ġifieri ma sfond trid li jwassal il-messaġġ tiegħu. Il-diskors ta' imħabba dik hija d-dottrina. Imma ovvjament hija realtà ma tistax toħroġ minnha li hija ħaġa soċjoloġika, magħhux soċjologu church denomination and sect, li kull moviment jibda' moviment, però mbagħad iktar jevolvi jsir knisja għax ikun organizzat, ikollu struttura, liġi, disciplina, eċetera. Jiġifieri mbagħad ikun hemm sedet li joħorġu minnu, ma tara kis-sedet. Ikomplu jevolvi jirġu jsiru knisja, jiġifieri jsiru organizzazzjoni strutturata. Jiġifieri hawnhekk għandna problemi iktar ta' natura disciplinari. Jiġifieri iktar li toħroġ eloqwenti, pereżempju, jekk indaħlux in-nies li qed iż-żwieġ ieħor jekk jitqarbu xi hawn hekk. Hawnhekk ukoll jiġifieri challenge l-istituzzjoni taż-żwieġ. Jiġifieri dawn huma reżistenzi issa l-Papa jixtaq li ma neqbux imwaħħlin fuq il-liġi. Mhux biex tinbidel id-dottrina, ma lid-dottrina, jiġifieri dan il-baggage, din il-wirt li tagħna Kristu, dan japplika s-sitwazzjonijiet kollha. Imma kultant jiġi mxekkel mill-liġi. Storja antikisma mill-Farisej sallu. Mhux qed ngħid il-kanonistu mal-Farisej tagħhom, jorobu qed il-Farisej tagħhom. Kultant l-avukat il-kanoniku jiġifieri li l-gaġġa, mhux nista' ħorġu minnha l-gaġġa, ġifieri l-gaġġa hija iktar tal-istituzzjoni milli tad-dottrina. Forsi dwar sinjal ta' minn xi intervento għadna ftit minnu. Forsi l-kummenti għaj wara l-kummenti federaġu se jista' ma xifti dualistiku, però jasib importanti ħafna li għandhom lura l-tensjoni bej dottrina u realtà fi ċertu punt. Li nikklarifikaw tikka wkoll il-point of department fi ħanin tilqu. X'hemm suppo importanti ħafna li tensjoni dejjem kienet bej u naħu għajti sajgun tal Father Paul semma il-legalistiku, li għajt kun legalistiku, għaddi kuj għal-possibilita wahda. Il-banda l-ohda, mbaħt għandek il-possibilita ta' triq l-ohda, tal-possibilita fej miħed ħajfuka iktar fuq dak li huwa esperienzjali, fuq dak li ħajfuka iktar fuq dak li huwa relazzjonali, li huwa ekoloġija, dinamika, tensjoni li għad jesisti fuq dan il-tinsa sa' minn dejjem, tensjoni li jiġi grazzi sa' ċertu punto. Personalment inħoss, personalment ħan insisti, li kważi kważi li wieħed anke jikkonsidra l-ewwel opzjoni, l-ewwel għażla, ma tagħmel sens fajnija, speċjalment fir-reliġjon, fir-reliġjon tagħna Kattoliċiżmu fejn l-insistenza hija fuq spiritualità hija trinitarja, allura relazzjonali. L-element relazzjonali huwa kardinali fil-mod kif aħna naraw l-affarijiet, speċjalment mill-perspettiva spirituali. Allura, meta għan nitkellmu fuq kuntest LGBTI, inħoss li anke jekk ħan nitkellmu fuq livell ta' dottrina, anke jekk ħan nitkellmu fuq livell ta' liġi, it-truq tagħna li tkun l-esperjenza tal-individu u s-sinodu tufal Father Paul tiva ħafna importanza l-esperjenzi kuljum ta' kuljum kien hemm spazju biżejjed biex wieħed ikun jista' jesprimihom fil-kienza ċertu punt truq anke fis-sinodu stess. Però insisti ħalli li huwa punt importanti speċjalment fil-kuntest LGBTI li nibdew bl-esperjenza stess. Anke mħabba l-fatt li aħna r-relazzjoni tagħna malla l-element spirituali we love God through others, to the significant others in our lives. U naħseb hemm biżejjed esperjenzi, hemm biżejjed literatura, biżejjed forsi anke żejjed li turi li hemm stejjer diversi ta' individwi r-relazzjoni tagħhom malla kuntess LGBTI ovvjament, kibret permess relazzjoni huma għandhom, ta' relazzjoni huma intimi, ta' relazzjoni ta' komunità sessuali wkoll. Fini naħseb huwa importanti li aħna problemi tiegħi nagħtu ħafna konsiderazzjoni lejn dan l-aspett. Għax naħseb jinfihani tilqu jiddetermina ħafna mhux fih naslox qatt minn mosla, imma l-proċess ta' kif ħankunu għaddejjin fid-diskurs ta' tagħna.
L-għonet kelma ta' apprezzament anka l-istil ta' kif qed issir tiltaqa li organizzati mela studenti ta' teoloġija li m'hemmx biss diskors fuq imma diskors ma' mafruxin anka tad-diversità li hawn. Naħseb li dak huwa sinjal importanti ħafna li huwa progress u jgħin ħafna biex jisu nieħdu bis-serjetà il-mistoqsijiet li hemm fil-persuni l-oħrajn. Ma mbagħad ukoll ninfittxu flimkien u ma nippretendux li għandna risposta kodha lesta. Il-mistoqsijiet li jiġu nimbagħad fuq jgħidu sentek li xi kollha li x'tant hemm areas li wieħed jista' jmiss li hemm diversi. Forsi naqbad iktar ma dak li saqsal Don Manuel. Nridu naslu huwa li nillevella u d-diskors jiġifieri ħa npoġġi l-mistoqsija fuq il-lingwaġġ. U dak li rabtu mbagħad mal-kwistjoni ta' familja, żwieġ, unjoni, relazzjoni. Nridu naslu nillevella u l-lingwaġġ biex ngħidu wara jekk dak terminu se napplikaw u joqgħod fih kulħadd mela ħajjin iżjed. Jisu li nħoss li ma naħsibx li jgħin iżjed, anke l-istess persuni li għandhom orjentazzjoni omosessuali. Jiġri li impoġġi l-kulħadd issa taħt il-keffa waħda tal-familja. Hija l-aħjar ħaġa l-istess persuni minn barra li jista' jkun anke li jkun qed titilfu fir-rigward tal-familja kif nafuha s'issa. L-istenoġina sawa kulħadd jew nagħtu spazji ġodda anke r-realtajiet ġodda. Jidhirli dal-mistoqsija wkoll kemm poġġija l-filosofu Michel Foucault fuq tal-livell li isma' l-persuni ta' orjentazzjoni eterosessuali sabu r-realtà tagħhom dik li hija familja. Jista' jkun il-każ li għal realtà ġdida bżonn anke realtà oħra. Fatt inkomplu ma' dak li kien fih fil-reġimi mhux ftit ix-xulidu. Artiklu fuq il-Guardian mhuwiex l-Osservatorju Romano, u żid nas li kien issewwa, qal li nar ħaġa li qatt saret lill-femminiżmu kienet il-mod ta' kif il-mara ġiet preżentata li tidħol fl-ambjenti li kienu qabel tar-raġel u mhux li illi fadal ħafna ħafna xissir argument għal-Guardian, biex napprezzaw eżattament x'jonqos biex isib għall-apprezzament sħiħ ta' dak li huwa l-mara u biex nisimgħu l-mara u f'dan il-kuntest anke fil-kuntest ta' familja, fil-kuntest ta' persuni gay, eċetera, eċetera. Ħafna affarijiet li Donnu jindikaw, anka kif fimtu li kien trid fil-reġimi, illi ix-xewqa li tissejjaħ switch jew inkella transpożizzjoni mhux hekk il-kolleġini mistieri żgħar tal-liġi ta' switch f'dik li qed insejħula unjoni ċivili għal persuni gay jekk l-verità hijiex frott ta' filosofija illi ta' ftit deċenji, jiġifieri qed nitkellmu mill-50s, 60s l-għaw, jekk mhux se jiżbar. Jew inkella jiex realment frott ta' ġustizzja li qegħdin inwessaw realment is-soċjetà għal persuni li huma realment hekk. Jiġu dak dwar il-punt li xtaqt nagħmel. It-tieni punt huwa forsi m'għandux daqs hekk x'jaqsam. Il-kuntest ta' lingwaġġ li jġib miegħu dibattitu u dibattitu anke fuq livell soċjali. U mhux l-ewwel darba li ħassejt li l-Knisja bħala Knisja mhux l-ewwel darba kienet nieqsa fuq dan il-livell ta' dibattitu. Kien hemm drabi fejn il-Knisja ġiet akkużata li istess baqgħet nieqsa. U kien hemm drabi oħra fejn ħassejt jien personali li l-Knisja tħaddiet imwarba f'ma sens. Monsignor Xifluna kien qal meta kien ħarġet din il-bozz ta' liġi illi u kien semma illi kien difettuż fil-forma u fis-sustanza. Għax kien qal kif jista' jkun inti għandek il-kapi tal-parlament, pereżempju, illi qed tapplikhom għal relazzjoni
bej persun tal-istess sess. U sefejna finu ma kien hemm l-ebda risposta. U ċirkostanzi oħra mhux kienet meta ġie preżentat il-white paper jew il-bil-insejt eżattament x'kien fuq l-identità tal-ġeneru, ġifri ftit tal-ġonfilu, preżenti mal-università li kien hemm is-sinjura kif tal-dejjek u xejers bar, xejru senterer, illi okej tu gost u importanti li jkunu preżenti, però jiena mal-logħod qajjim ir-risposta. Allura, mela ħajkun hemm xi ħaġa fuq il-gaċċa, pereżempju, ħanraw tal-FKNK biss billi qiegħda mal-Ministru, xirdni, mhux nirridu kolli żejjed, imma f'xi ħaġa daqshekk bażika, daqshekk kbira bħalma l-istruzzjoni tal-familja, x'nifhom ġeneru, eċetera, eċetera. Huma il-persuni li għandhom primary vested interest biss li ħajdu sem, jew inkella ħadd tkun xi ħaġa ferm usa. Li ħad involvi ħafna iktar żmien u ħafna iktar vuċijiet. Grazzi. Il-President tal-Għaqda Studenti Teoloġija għal xogħli waħdi biex ma tista' nispiċċa. Però għaluża l-fatt li għandu l-mikrofon fidi biex nsiden lill-panelists biex jikkunta waħda forsi reazzjonijiet, reazzjonijiet u kommenti konklusivi għabel nagħmlu. Mela, nixtieq nirrispondi għal fishing qed jingħad illi speċi għandhom bżonn insibu terminoloġija realtà ġdida għal min omosessuali u għandna nista' ngħidu din tagħhom hija wkoll familja. Nixtieq nirrispondi għal dik l-ewwel nett. Id-dritt fundamentali tal-bniedem huwa dritt uman, mhuwiex dritt tal-persuni eterosessuali, huwa dritt għall-familja. Jiġri mhix kwestjoni ta' dritt tan-nies eterosessuali, mhix kwestjoni ta' ejja nsibu xi ħaġa oħra x'ngħidu lill-unjoni tal-gejz. Hija familja, u familja jiffistru tant affarijiet li laqas fil-liġi m'għandna definizzjoni ta' x'inhi familja ċara għax tinftien ħafna. Pereżempju, jiena ngħix ma' t-tifel tiegħi, persuna divorzjata. Jiena x'mas illien it-tifel tiegħi aħna familja. Meta kont miż-żewġa lil missier it-tifel tiegħi dak iż-żmien kont inħoss li familja magħhom tnejn. Jiri, timbidel u t-xiftja, issa mhux qed ngħid li tiegħi hija xi ħaġa ideali, far from it. Jiena Kattolika wkoll, għandi d-dispjaċir tiegħi li żwieġ tiegħi ma rnexxiex, mhux ħadd li għalejna xi jkun. Però r-realtà hi li jiena spiċċajt jiena u t-tifel tiegħi ngħixu flimkien. Jiena l-boss u ħafna nies qali nħossu illi dik hija familja. Issa, għandek nies li huma gejs illi jibnu din ir-relazzjoni bejniethom li aħna anke fil-istruzzjoni tal-Knisja għandna community of life and love. Of life and love, you share your life together, tħobb il-persuna, ġieli ħajkollhom id-dritt jadottaw tfal ħajkollhom it-tfal moħħu u rajt diġà nies illi għandhom tfal u żewġ persuni liżbjani li jirabu tfal u jiena tfal flimkien iħossuhom. Familja, għal-konsum. Ek konsum familja uħma, jiena, daqqa ta' pinna f'ximkien, nista' ngħidilhom minn tomx, nista' ngħidilhom minn rid. Għax familja se jkonsuhom, u familja se jkunu, u dritt tagħhom fundamentali għall-familja, dak hu. Issa aħna bil-liġijiet, eċetera, u we need to cater for it. We need to cater for it. X'taqt nagħmel punt importanti, sa li kamu kon ċeħna li għabdu moment, ġista t-nirrova. Li din il-right to family life, kulħat jifirma mill-entitija, hija xi ħaġa wkoll to a certain extent suġġettiva. Inti għandek dritt li jkollok il-familja, allura jiena ma nistax nimponi fuqek jiena x'naħseb li familja. Inti jekk tħoss li għandek dritt għal-familja u inti tħoss li mħabba tiegħek tista' tesprimiha tkun raġel għal raġel jew mara għal mara. Min hi biex ngħid li jandek biex ikollok dak id-dritt tibri forsi ma mara hi tkun raġel x'in kellha ma jħallu l-għal dak id-dritt. Jiġifieri rridu noqgħdu ftit attenti.
illi il-Knisja jiena nifhem illi hemm ċertu constraints u ċertu ambitu u l-iżwieġ fil-Knisja huma nistgħu nissewha għadtu sagrament. Ġieri ma nistgħux lanqas nikkumparaw. Ġieri anke meta jikkumparaw il-liġi tal-ċivili mal-liġi tal-Knisja, nistgħux tikkumparaw bl-eżatt. U għalhekk meta konna qegħdin nagħmlu kampanja tal-divorzi kont ngħid, dej m'għandix taħsam as such mal-Knisja, aħna qed nitkellmu. Fuq żwieġ ċivili huwa komparabbli jiena qas inconceivable għalija li jkollok divorzju fil-żwieġ tal-Knisja għax għandek sagrament huma. Intrinsic difference, jidru qishom l-istess, imma intrinsic difference, il-fatt li huwa sagrament. Jiġri qiegħda nipprovaw naqdu kollox f'daqqa. Infatt ħu forsi naqrif dar. Imma fl-istess ħin meta tidħol familja, rridu nkunu tal-inqas miftuħin biżżejjed biex ma nippretendux il-monopolizzazzjoni tal-familja biss għall-eterosessuali u huwa dritt fundamentali u għandna nittrattaw bħala dan. Grazzi tal-naqax. Jew għala bil-kelma nħabba u ħana rġa' nibda biha. Għazzi jkun naħseb l-unika wieħed li għamilt riflessjoni ta' 5 minuti bil-fatt li ktib ta' l-nibqa' mal-ħin. Bla disrispett. Għalaqt bil-kelma nħabba u bdejt biha għaliex naħseb li il-familja hija l-imħabba. Sfortunatament, jew fortunatament, f'tifsiriet metaforiċi diversi, il-kelma familja hija wiesa ħafna. Nistgħu nitkellmu fuq il-familja kattolika, nistgħu nitkellem fuq il-familja tiegħi personali, nistgħu nitkellem fuq il-familja illi jiena nkun qiegħed ngħix magħha f'ambitu kompletament differenti minn familja kif nifhmuha. U allura tajjeb illi nżommu din f'moħħna l-ħin kollu. Irridu dejjem inżommu f'moħħna u niddefinixxu u niddistingu dak li huwa religjuż ma dak li huwa legali. Hemm differenza kompleta. Però it-tnejn li huma għandhom linja li jridu jimxu fuqha, li hija l-komunikazzjoni. Fil-fatt inti semmejt il-bill li tresqet fil-Parlament ġimgħatejn ilu, fil-fatt il-Partit Nazzjonalista ġi affaċċja diversi mistoqsijiet ta' fuq xi jaħseb fuq il-bill innifisha. U għad ma kienx hemm tweġiba. It-tweġiba ma kienx hemm mhux għax il-partit m'għandux pożizzjoni, imma l-partit irid jifformola il-pożizzjoni billi jiddjaloga, billi jitkellem u fuq kollox jisma'. Beda kumment interessanti ħafna f'għadha ġimgħa fejn qal billi d-dialogu huwa ma. U naħseb li din hija t-triq għal soċjetà illi verament tkun inklusiva, soċjetà li tifhem, tiddibatti, tarbel u mbagħad ovvjament fl-aħħar mill-aħħar tiddeċiedi. Naturalment joħroġ ċara hawnhekk speċjalment fuq dan il-paragrafu li rigward l-inklużjoni tal-gay u l-LGBT probablement huwa spektrum u rainbow kif l-inġ però li anke within the same rainbow hemm baħar jaqsam ukoll iġbero. Ġifieri waqt li distingu sew bejn persuni ta' orjentament sessuali u omosessuali, però il-gender dysphorics huma another kettle of fish, ġifieri issues piuttost il-fatt li trovi imkien jista' jkun hemm support ta' lobby flimkien u support morali però li huwa huma natura tagħhom tal-problemi tal-issues huma kompletament differenti. Nikkonkludi huwa li dan is-section tal-inklużjoni tal-omosessuali hija il-kwistjoni tal-paradigms, il-modelli li l-Knisja għandha mudell partikolari, il-fatt li l-Knisja tippreżenta dan il-mudell u xi ħadd ma jħittiex dan il-mudell ma jistgħux li awtomatikament hija kwistjoni tal-esklużjoni. Ġifieri dan il-mudell li tippreżenta l-Knisja taż-żwieġ huwa bbażat fuq il-komplementarjetà tas-sessi hemm bażi bioloġika li marbuta għal prokreazzjoni, allura hawnhekk anki ma tistax tinnega li natura trid it-trabi, ġifieri l-sesswalità għandha delle funzjoni importanti ma tistax tinnega. Naturalment mhux kull attività sesswali hija prokreattiva, imma hija wkoll anki il-lingwaġġ u dinha tal-psikologu napprezza ħafna li
the fact is what this section is the role of emotions, the emotionality, the stage of stress, the emotions, one. Forse appunto scontro, non è ma lì sta scontro di veri questo senso odioso, ma più contrastato, no? Non è proprio lì movimento a diritti civili basato na for l'individuo, mentre il paradigma, il modello cristiano vuole comunione, cioè pubblici comuni, cioè non scontri, contrasti lì, non esiste l'elo, no, sabia li complementava i suoi però forse va scontro allora le volte in line o jekk l'unione è ben risulta le stesse ma i fitti a usare il modello ma che si sia forse ma esclusi per il tempo non sta quel lato ma usa forse li arriva a il modello marriages all marriages should be friendships what I'm active but not all friendships are marriages. All marriages should be friendships, but no more friendships are marriages. Quindi è una constatazione tale. Mi sono Jiena kont qed nitkellem mill-lat soċjoloġiku mill-lat kulturali u għalija jekk tħares lejn kulturi differenti, jekk tħares lejn soċjetajiet differenti, iż-żwieġ il-familja għandha definizzjonijiet diversi. Jiġifieri li inti tibqa' dejjem teħel ma' definizzjoni waħda. Soċjoloġikament, antropoloġikament ma tagħmilx sens. Il-Knisja għandha dritt tieħu d-definizzjoni tagħha, jiena nixtieq naħra definizzjoni qusha, nixtieq nara forom differenti ta' familja li jkunu embraced ukoll mill-Knisja għax kif hekk għamlu nies imweġġajn, vera li l-Knisja taċċettahom sesswali tulhom rispett għal ħares li hemm dak jonqos ukoll, imma li inti tgħid jiena m'iniex inkluż, ovvjament għaliex kien dejjem u għad hemm it-tabella ta' dnub tal-individwi normali, l-inklusività kif qal Chris, jekk inti omosessuali, jekk inti kollok relazzjoni, jekk inti tħobb u mhijiex bibarija imma hija mħabba sessuali, jekk inti għandek relazzjoni, inti m'intix li hemm aċċettat fil-Knisja, m'intix aċċettat ħadd ma jitrabil barra, ħadd ma jgħalek il-ġebel. Ma le, inti ma trossoċ parti mill-marħna, għaliex il-Knisja qed tkun dalla, qed tajla inti qed tgħix fidnu. Issa id-dottrina kif qalet Dr. Xkembri, jiena lija meta qed m'hemmx rivoluzzjoni, jiena napprezza ħafna, napprezza il-missjoni tal-Papa, napprezza anke f'affarijiet oħra bħal kif jitkellem fil-faqar, eċetera, il-faqar, eċetera, eċetera. Ġie napprezza li qed jipprova jbiddel affarijiet anke fundamentali. Imma kif qal id-Dr. Xkembri jiena lija għalkemm saru bidliet u bidliet viżibbli u bidliet pożittivi. Imma jiena lija r-rivoluzzjoni ssir verament tinbidel il-policy tal-Knisja, mhux meta jinbidel id-diskors biss. Li jinbidel id-diskors, anke d-diskors m'għandix xi jinbidel dak, imma għall-inqas kien hemm attentat. Ma li bil-diskors biss ma rridux nagħmlu ħafna folks hopes, ma rridux nagħtu l-idejat li mbagħad forsi ma jiġux fulfilled. Il-Knisja tkun verament għamlet rivoluzzjoni meta tbiddel ċerti policies u taraf li mħabba sinċira u onesta tidhom l-inbis ukoll. Jiena waħda mill-ewwel punti li semmejt kien kienet kemm hija importanti d-dialogu. Naħseb li lejla, naħseb kienna dialogu tajjeb, sim tal-idejat tas-sibijiet, u hemmhekk li tibda ikollok il-bilda, għaliex meta inti kollok sim tal-idejat, inti tista' tieqaf u tirrifletti. U mir-riflessjoni tkompli tinżel fil-fond ħa tifhem fejn qiegħda l-verità. Li għalija dan huwa eżerċizzju importanti u hemm bżonn isir aktar minnu. Fl-istess ħin, issemma ħafna l-element tal-inklużjoni, per eżempju, l-dekan tal-fakultà.
U għavera li l-lumni ġurnata l-Knisja fil-linguaġġu kol u għakfaritudni moti ġenerali l-sir iktar inklusiva. Pero jkolli nammetti u kol kem personalment għax din eċta fl-aħmi stess. Imma u kol bħala bnidem involut pastoralment ma persuni gej, mux dejjem nħass l-inklużjoni. Il-klim, l-attitudini, li bniedem bħali jkun anke pastoralment involut, jiġi mitlu biex ma jibqax involut. Għax huwa persuna li qed pubblikament jistqar li jaqbel ma' Unjoni Ċivili. Dik hija realtà li hija xi impersonali, allura ovvjament dan id-diskors ta' inklużjoni jien personali jweġġani. Naħseb li naqsu wkoll. Jiġri importanti ħafna li mhux biss nitkellmu. Imma nejduwa u namluwa verament din ħaġa ta' inklużjoni. Rigward il-kwestjoni anke tal-familja. Kif qalet Anġel, jiena niftakar meta kont nistudi soċjoloġija l-università u għamilna soċjoloġija tal-familja, jien bqajt perpless imma nistgħu naslu għal definizzjoni ta' familja u soċjoloġikament le, laqas ta' żwieġ. Għax tant jieħu forom differenti, tandem jiġri li aħna nibqgħu ngħidu. Il-familja, jissu m-model wieħed biss ta' familja jiena. Li ngħidu naħolqu ħanħolqu familja ġdida, jew ukoll xi ftit ta' bħalmaġġi li smajt. Għax meta nagħmlu familja chosen family u ħanajdu issa jkollok raġel u tfal, dik hija familja ġdida. Le sorry, diġà teżisti dik il-familja, m'hemm bżonn ikollok id-definizzjoni legali biex ikollok familja, kif qalet l-onorevoli. Illi dawn diġà jeżistu. Rigward il-kwestjoni anke ta' l-intimità. Il-professur semma li hemm intimità, jew għaxmi semma li hemm intimità bejn il-ħbieb, imma mhux ukoll intimità hija żwieġ. Vera. Però jiena partner tiegħi, jiena mhux bibelja bis-sanni, jiena għandi xi ħaġa profonda. U għalkemm forsi ma nsejħulix żwieġ. Ma nsejħulix sagrament, imma hija wkoll element sagramentali. Għax jiena nħoss li permezz tal-partner tiegħi jiena nħobb iktar il-Alla. U l-istess mod il-partner tiegħi fija, figlia, bħalma ir-raġel u l-mara miż-żewġa, f'xulxin ħajtqazzu. Jiena nħoss li tqatlis ukoll permezz tal-partner tiegħi. Li l-ħajja anke intima mhijiex faċli. Li ovvjament faċli nitkellmu meta kun din parti mill-maġġoranza. Jiena għamilt ħafna żmien ma ngħidx li jiena gej, kont anke tal-Mużew Superjur kompramenti kollha, u kont parti mill-maġġoranza. Kemm tossok komplu ma tkun parti mill-maġġoranza. Però meta ssir parti mill-minoranza jew tammetti u tgħid isma' jien minn dejjem kont parti minn il-minoranza, mbagħad tibda tibdel id-diskors. Għax meta tirrealizza isma' nibda nisma' l-weġġa tan-nies mar-realtà. U għalkemm forsi din id-diviżjoni bejn realtà u dottrina hija forsi ma nafxix, ma hija realtà wkoll. Li jiena għamilt minn ukoll li nitla' inkunu qudisa u nħossni wkoll ngħid nitqarben ma nitqarbinx. Jiena fil-kuxjenza tiegħi nitqarben. Għax jiena nħoss li jiena m'iniex qed fidlu la fidlu bit-tmej, għandi qed fil-grazzi ta' Alla. Għaliex permezz tal-partner tiegħi jiena naser għandar ukoll. Naturalment il-pożizzjoni tiegħi mhix il-pożizzjoni tal-Knisja u nirrispetta. Però jiena nistieden għal-dialogu. Hemm bżonn anke ta' paradigm shifts. Issa jiena nifhem li hija problemi mhix teologu, imma nifhem li hija problema kbira anke li inti kif qal anke l-Fader hemm ukoll kwistjoni legalistiċi istituzzjonali. Imma dan id-diskors irid isir, dan id-dialogu, dan isib irid isir. Għax faċilment jiġrilna li nħalli l-dinja timxi qudiem u nħallu nies warajna. Meta fil-1907 il-Papa Piju għax kkundanna b'mod totali l-modernizmu, skont Jodik jgħid illi kkundanna kollox, l-oqsok imberel kollox. Illum il-ġurnata hemm affarijiet il-Knisja qis tajjeb u parti mir-realtà li kienu kundannati dak iż-żmien. Jien naħseb hemm bżonn ukoll li ngħidu isma' mhux ngħidu pop nagħtu qasir. Imma nkomplu nagħmel dan id-dialogu. Naqbel ħafna mal-Fader illi hemm ħafna pożittiv anke fis-sin. Il-fatt li qegħdin fuq l-aġenda ilu fl-aħħar, Alleluja, qegħdin fuq l-aġenda. Iva, hemm bżonn iktar.
ridu kompun naħdmu iktar biex nifmu l-xulxin. Il-diskors anka minnaħa tal-komunità gay titinbidel ukoll. Imma believe me, jiena involuti se jiena bil kattoliku nħobb ħafna l-Knisja. Imma nisma' ċerti stejjer, nisma' anka ċertu elementi minnaħa ta' persuni gay li mweġġajn. Imweġġajn, mhux imkien noqogħdej għana Knisja. Imweġġajn. Għaliex kienu anka qud minnhom jew abbużati fiżikament, jew abbużati verbalment. Ejjom, ejjom din, naċċettaw nifmuha din ir-realtà. U jew nifmu li anka nies jgħaddu minn trawmi kbar. Minn trawmi kbar, sempliċement minn kelma, jew nuqqas ta' kelma. Hemm bżonn li nwessaw iktar, nifmu iktar u nifmu isma' id-dinja qed tinbidel, mhux għax qed tinbidel biss. Manka our understanding of what it means to be human is continuing to evolve. So even theology. If għalta jibtajnim, jiddu nibdew bil-bliedem. Ejjew nibdew bil-bliedem fejnu. Alla mux jgħada, tħlup, illi ġiti jgħawu da' sebbis. Alla jibda b-relazzjoni miak. U jimxi miak. Beautiful word, seen it as a journey. Yes, we are living a journey. Let's have this journey. Together. U dan għal istedina tijaj, nisbicħab dan. Il-journey, beda u jkompli. It-mim fil-mulej. Il-mulej u t-mim, il-bidu t-mim ta'na, l-alfa u l-omega. Aħna rridu nibqgħu għaddejjin, ħansibu l-alla ta'na. Il-verità qiegħda hawn, imma rridu nifhmuha aħjar. U nkomplu nifhmuha. Vera li ngħidu l-verità da fil-Bibja u vera, u fl-iskrittura, u fil-tradizzjoni apostolika kompletament ikollha. Però our understanding of it has be more clear, ta' kisa jgħid San Pawl, bħal se dena naw f'palfmena, mela hemm ċajbra. U mhux għax ngħidu li għandna t-tarim ta' kisa fundamenti kollha, aħna din il-mela daqqa waħda ġibinija trasparenti naraw kollox, għadha hemm ċajbra. Imma żmien inkomplu innaqsu minn dak iċ-ċajbi. L-unika moment li din sa tkun ċara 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 u ddimanna lil bilek. U aħna pajżana tas-sema pajjiżna, ġest li hemmhekk. Grazie ħafna l-panelist li nasib ħarġet ftit l-sensibilitajiet differenti, l-approċċi differenti, però nitkellmu fuq il-waġġ huwa naħseb il-waġġ li kollha stajna nifhmu u nirrelataw miegħu. Kristo dokemm qal inkomplu niddiskutu naħseb dak li verament ħareġ minn din minn is-sinod u anke għaliex fil-fatt il-proċess fejn suwa hekk jiġifieri. Għinċ zgur, zgur l-axħar, l-axħar kert. Naturalment, il-lingwaċ muwix kollox il-fittibdin fil-lingwaċ jek maħdux għem tibdin fl-attitudni fil-sustanza, fil-livijiet, ecc. Jibqa' biss superficiali, però l-esperienza tal-limna li bidla fil-lingwaċ, forse mod naqtar b'mod iġi bidla wkoll fl-affarijiet li huma aktar iktar fundamentali. Dawn naraw biss ovvjament fl-istorja tal-Knisja, naraw ukoll storja soċjali, storja politika, ċinta dak il-lingwaġġ li kemm f'orizzonti, meta l-orizzont tal-lingwaġġ jibda jitwessa, ġifieri meta nies li ġejjin minn pożizzjonijiet anke fl-istess komunità, ġifieri fil-Knisja stess jew fl-istess komunità politika. In-nies li ġejjin minn punt ta' vista differenti għandhom l-orizzont li f'xi mod qed jaqsmu fil-fatt il-ftuħ tal-ħsieb, il-ftuħ tal-moħħ ikun xi ħaġa li wkoll hija ċerti hija maqsuma. Fosku naħtwalek, biex nirrasek l-għonet, l-panelist fissem l-għada tal-studenti tat-Teoloġija, biex nirrasek l-għum koll l-għada tal-studenti tat-Teoloġija li organizzaw din il-diskussjoni. Il-fat t-rikjedi koll, s-sebit permittu li t-rikjedi koll kuraċċa biex nafna drabi f-fokas jirfalda, għom li għalik tal-ħagġa faċ li tam, li taj kret laffejta, għom ma nirċa fejn kogħin il-diskutu, għom il-fat li fosħafna tem li s-sitaw jintasbu. Għaziltu propju din il-tema u li għaziltu panelist li b'idea differenti, minn sfondi differenti, nasib dak huwa mertu kbir ta' mhux kultant li barz bħalina huwa li nisimgħu kun jeta li l-bobu tisimgħu ġifieri grazzi, grazzi ħafna. Dak ngħaddi il-Matthew Pulis biex jkun kulli. Anka wkoll biex ikomplu fuq da' sinodu biex wara l-spiċaw s-serata għandu għal-auditorium, biex nħedġi xifti refreshments, pero għabel xejn fil-waqt li nirringrazzjaw kollha il-panel
għanna u koll ċħal iżajra għalikom koll għanna ktib Walter Kasper li probabilment jismu Mercy u għaktib ma tawtu li kien influenza għafna sinudu għalik għanka biex nkomplu għadjen u koll bil-diskussjoni għabel nalgu xtaqna u koll nalgu kompetizjoni li kanna dija għad Freshers Week di kienet il-Ethic Amount Competition. Et namlu serje ta' diskussjoni ma' associations oħra ta' studenti darba fi xar, u għedin niddiskutu topic partikolari darba fi xar. Biex introduġu din serje ta' discussions, għamilna kompetizjoni fejn sidinna u punt mill-studenti li għaddew fuq il-student kemm tagħna kif ukoll ta' studenti li hija branch tal-INSI, li hija proġett tal-INSI, u l-idea li tlabnihom jagħtu opinjoni fuq xi ħaġa relatata mal-X. Bil-fatt ħajkun hemm ukoll waqt il-refreshments ħajkun hemm ukoll ir-ritratti għadi tal-kummenti. Xart kollu ħabbar il-tliet li rebħu, sfortunatament ħadd minnhom ħadd mill-responses ma tista' jiġi, għalhekk ġas ħanħabbrom u mbagħad nagħtuhom il-bidal. Għandna Sasha Kamilleri li rebħet l-ewwel post li iktar waħda li ġabet likes fuq Facebook, rebħet kamera ma' foto ċanċo. Dħan irsa biċina kuljum għal ħarit għal punta tjajni ġifiri għaf li rebaħ. Għal li rebaħ voucher għal reklamant dikka l-kamera. Ekkur li għudha kwas. Dika minni ruċara, għaranti li fatta s-sibom. Ixi għalek li ringrazzjakom sa biex nagħmlu serata fl-auditorium biex jiddu xaħġa kull tim. Grazzi. Thank you.